Għal dawn il-ġranet sbieħ tal-miliet iċ-ċentri kummerċjali f'pajjiżna jitlibsu adattat ferm għal dawn il-festi. Kullimkien imżejjem b'atmosfera festiva u ta' ċelebrazzjoni. Kullimkien imlewwem b'armar sabiħ u moni bidwal festivi u koloriti fl-isfond tad-daq tal-anijiet tal-miliet bħal donnom jistiednu lil kulħadd biex igawdi iktar dan iż-żmien sabiħ. Issa li l-attività kummerċjali tinsab fl-aqwa tagħha, il-vetrini tal-ħwiena timsebħa u mżejna l-okkażjoni eluf ta' persuni f'pajjiżna fosthom familji għaddejjin bix-xiri ta' rigali tagħhom. Is-sidien tal-ħwienet li tkellimna magħhom saħħu li l-miliet ta' din is-sena jidher li wkoll se jkun wieħed b'saħħtu għalihom. Ninsabu hawnhekk f'Taslima propju f'wieħed mill-istabbilimenti li huwa moni b'ħafna ħwienet. Ġejna propju hawnhekk biex naraw il-Maltin jekk bdewx jixtru rigali għall-miliet u jekk bdew għall min qed jixtruhom u x'tip ta' rigali qegħdin jixtru. Iva ta' nofshom minnhom lesti fil-Black Friday. Iva x'ta' ħaġa bħalissa. Dejna din fil-proċess li nixtruhom. Għadna le. Biex rajt ftit minnhom imma jonqosni. Rajt ħafna, għaċir qosna oħra ma jħu nixtruhom ta'. I bought a lot of presents for kids, for us. Everything was nice. Għadni le ta' ħanibda. Għadni ma xrajt kollox, għedna għed indura xaw ħafna varjetà u. Dejjem naraw naqra fejn nistgħu naraw prodott naqra tajjeb u prezzijiet tajbin ukoll. Mhux kollox, għadni le. Kważi. Le għadni ma xrajtom, xadni għet indur biex nibda nixtri l-ewwel rigali. Tip ta' rigali tixtru? Ħwejjeġ u t-tfal kibdu mhux ma jixtiex ħwejjeġ iktar. Ħwejjeġ, draben, jiddependi, x'ikunu jridu tfal. Il-nepusijiet fuq il-ħwejjeġ ġerment għax kibru sawsek u affarijiet bħal dan ġugarelli ġerment. Ħwejjeġ li tjed, kumbat it-tfal iżgħar xi affarijiet tat-tojs u hekk. Min iħobb xi ħwejjeġ jew forsi jewelry. I bought shoes, I bought jackets, I bought jeans, I bought for him a lot of toys. Very nice. Pannettoni saħwejjeġ u xi ħaġa żgħar tad-deb ukoll għax inħobbu d-deb jiena. Skont xi kollhom bżonn it-tfal hu ħwejjeġ jew xi vouchers. Li jkun hemm bżonn hu, kulħadd għandu t-taste tiegħu differenti tajjeb. Toys, ħwejjeġ, jewelry u ħafna affarijiet draben. Nipprovaw noqoltu kollox. Bħalissa tinduna l-ħwejjeġ jew vouchers l-iktar. Għal min xtrajt rigali? Għat-tfal, għal-raġel. Għal-mala għat-tfal u l-għalajs għat-tfal. Familja, ħbieb. Tfal ta' Huti, zijiet, ommi missieri, tfal, speċjalment. L-iktar għat-tfal. Għal-tfal ta' Huti u għal-mami. Mhix l-iżjed għat-tfal u għal-girlfriend. Insomma, huwa tal-familja u hekk, forsi jkollok xi ħbieb kunu ta' ġewwa u hekk. xi ħaġa l-mara kida l-isptar u forsi nferaħ naqru.